Il-Prim Ministru Malti Robert Abela ingħaqad ma' 21 mexxej Ewropew fejn talbu lill-Unjoni Ewropea sabiex tieħu azzjoni immedjata brabta mal-wasla ta' eluf ta' immigranti fil-belt ta' Swejta fi Spanja li tmiss mal-Marok. L-ittra tal-mexxija Ewropej intbagħtet il-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa, lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u lill-Prim Ministru Irlandiż Michel Martin. Kif bħalissa l-Irlanda għandha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, il-mexxija Ewropej talbu sabiex issir laqgħa straordinarja tal-Ministri għall-Intern Ewropej. F'din l-ittra l-mexxija Ewropej qalu l-immigrazzjoni irregolari tibqa' sfida komuni għall-Unjoni Ewropea u li teħtieġ rispons Ewropew ibbażat fuq solidarjetà u tqassim ġust ta' responsabilità bejn l-Istati membri. Il-mexxija Ewropej qalu li s-sitwazzjoni preżenti titlob għall-għaqda, id-determinazzjoni u l-urġenza. Intqal l-Unjoni Ewropea diġà għandha l-qafas l-għodod u l-aġenziji meħtieġa biex tiġġieled b'mod effettiv in-networks li jiffaċilitaw l-immigrazzjoni irregolari u anke l-organizzazzjonijiet kriminali li jisfruttaw persuni vulnerabbli għal profitt. Ingħad li kull stat membru għandu jibqa' fil-kontroll ta' min għandu dritt jidħol u jibqa' fit-territorju Ewropew u le. Il-mexxej Ewropej esprimew is-solidarjetà tagħhom ma' Spanja f'dan il-mument waqt li ġie rikonoxxut l-isforzi tal-awtoritajiet Spanjoli biex jindirizzaw din is-sitwazzjoni minnu fih. Din l-ittra mill-mexxej Ewropej intbagħtet wara li fl-aħħar jiem daħlu madwar 50,000 immigrant u l-maġġoranza tagħhom intbagħtu lura lejn il-Marok.